Il-politika hija n-nies. Il-politika hija l-weġġat tan-nies. Il-politika hija kif ser insolvu u ser natu futur aħjar u kwalità tal-ħajja aħjar lin-nies. Hekk hija l-politika tagħna u hekk ser tkun kontinwament dak li jixprunana biex nimxu l-qoddim ħalli jekk Alla jrid bil-għażla tagħkom gvern ġdid nazzjonalista jagħtikom Malta żagħżugħa li taħseb fik. Kien dan illi ddikjara l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech fid-dialogu li sar il-ħadd filgħodu f'Ħal Balzan. Huwa spjega illi Malta għandha gvern illi donnu qata' qalbu illi joffri lin-nies ħajja ta' kwalità u jidher ċar li l-Prim Ministru ma għandux rieda jew libertà politika biex iwettaq. Bernard Grech wiegħed illi se jkun qed jindirizza l-problemi f'pajjiżna fosthom dik ta' traffiku. Ser inkunu mhux biss aktar kreattivi biex inħarsu lejn il-problema ta' traffiku, ma kif indikajna wkoll ser nindirizzaw hotspots, se nindirizzaw ukoll anka is-sistema ta' trasport pubbliku, konna diġà indikajna kif ser nagħmlu dan u ser komplu anka nuru dan fix-xhur li ġejjin, għaliex il-poplu rajt li sew qed jgħidilna għandi bżonn soluzzjoni. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista fakkar ukoll fin-nuqqas ta' pjanar li għandu gvern laburista, b'eżempju wieħed ikun dak tal-Mosta fejn il-gvern qed jagħmel ta' rasu minkejja l-konsultazzjoni li saret minn Kunsill Nazzjonalista mar-residenti Mostin. Bernard Grech tefa' dawl fuq diversi skandli illi ħakmu lill-gvern laburista fosthom fuq l-iskandlu tal-aħħar Amanda Muscat. Kif spjega illi kien uffiċjal tal-Awas il instab ħati li abbuża minn flus il-poplu. Iżda il-Ministri Clayton Bartolo u Clint Camilleri qed jitħallew fil-pożizzjoni tagħhom mill-Prim Ministru Robert Abela minkejja illi wkoll abbużaw minn fondi pubbliċi. Frodi tal-karti tal-identità. Frodi dwar iċ-ċitazzjonijiet tal-karozzi biex jaħfruhom lil tal-qalba. Frodi fl-eżamijiet għall-liċenzji tal-karozzi. Frodi fil-benefiċċji soċjali, fiċ-ċertifikati tal-mart, fil-housing soċjali, ftakru x'għamlu fis-Siġġiewi, fl-impik fantasma ta' Amanda Muscat, kuntratti ta' parsi ta' servizzi tax-xogħol kif anki qalet Rosjan Kutajer u ammettiet. Frodi anki dil-ġimgħa fl-Aġenzija Awas. Frodi l-ikbar frodi li twettqet mill-fondi pubbliċi is-serq tal-isptarijiet tal-poplu Malti u li kien il-Partit Nazzjonalista li rnexxielu iġibhom lura. Huwa fid-dawl ta' dan illi Bernard Grech qal illi huwa żmien il-bidla. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista illi wiegħed illi gvern ġdid nazzjonalista se jinvesti fil-pajjiż, fl-infrastruttura, fil-konnettività bejn Malta u Għawdex u fin-negozji. Bernard Grech spjega wkoll illi huwa importanti illi l-pajjiż japprezza lin-negozji tiegħu, anke lil dawk żgħar illi ħafna midrabbi jkunu mmexxin mill-familji. Fejn wieħed illi gvern ġdid nazzjonalista se jkun qed inaqqas it-taxxa għall kumpaniji li se tkun qed tonqos għal 15% minn 25%.